Matul il-lejl ta' bejn it-3 u l-4 f'Malta ġrat xi ħaġa rari ħafna hekk kif avultun abjad Egyptian vulture daħal Malta u qatta l-lejl kollu hawn. Dan ingħata l-isem ta' Leonardo. Avaltuni Eġizzjani huma safar tal-priża kbar, panna ta' aktar minn 1.5 metru. Din tanti xi ħaġa rari li tul is-snin f'Malta daħlu biss 3 avaltuni bojot, bl-aħħar wieħed kien fl-2015. Iċ-ċentru għar-Raptors fil-periklu CERM jissorvelja il-proġett tal-introduzzjoni mill-ġdid ta' dawn l-asafar fl-Italja u l-istess wieħed li għalih kien jappartjeni l-avaltun Eġizzjan Tobja lura fl-2015. Din mhux biss xena rari f'pajjiżna iżda anke fid-dinja għax dan l-asfur sfortunatament jinsab f'riskju ta' estinzjoni. Kien għalhekk li dan l-asfur ġie Malta passi bot mill-Italja fejn bħalissa għaddej programm biex jitkabbar in-numru tal-avaltun abjad. Il-programm Taljan ta' konservazzjoni li għalih jappartieni dan l-asfur għandu lan li jżid in-numri tagħhom billi jrabbi l-avalturi fil-magħluq u jeħlishom fl-ambjent naturali. BirdLife Malta ħadet ħsieb lil dan l-asfur matul il-lejl kollu u qed tkun f'kuntatt kontinwu mal-Italja hekk kif l-avultun issa mistenni jkompli bil-vjaġġ tiegħu. Il-Pulizija tal-ALE għenu wkoll fl-assa uħud mir-ritratti pubblikati juru biċ-ċar l-apparat ta' intraċċar bis-satellita mwaħħal fuq l-avult li qed juri l-vjaġġ tiegħu. L-avultun Eġizzjan magħruf ukoll bħala avultun scavenger abjad jew tiġiġ tal-farawn. Dan jitjiebu prinċipalment bil-karriera iżda huma opportunistiċi u jiklu mammiferi żgħar, asafar, rettilli u bajt ta' asafar oħra. L-avulturi Eġizzjani jużaw ukoll friej biex jirromblaw is-sufa l-użu fil-bejta tagħhom. Skont ir-rapporti, Leonardo kompla fuq il-vjaġġ migratorju tiegħu lejn l-Afrika.